L-idea ta'kom se nagħmluhom realtà għalet dan il-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli permezz ta' filmat fuq il-medja soċjali dammetta din il-ġimgħa kif ħabbar il-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika fiż-Żejtun se jibda il-proċess ta' konsultazzjoni dwar 3 siti li se jinbidlu f'parks nazzjonali. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif il-Gvern ħadd deċiżjoni li 3 postijiet il-White Rocks, Manuel Island u Fort Campbell isiru parks nazzjonali. Qalet li l-Gvern irid jisma' minant in-nies b'mod partikolari l-ideat u s-suġġerimenti minant it-tfal. Il-Ministru għall-Ambjent sostniet kif il-Gvern irid parks minn nies għan-nies. Tenniet kif din il-konsultazzjoni pubblika se taqqat lil kulħadd flimkien minn tfal, żgħażagħ, familji, l-anzjani, laqdiet volontari u ambjentalisti fost oħrajn. Il-Ministru Dalli spjegat kif l-ambizzjoni tal-Gvern li jkompli wettaq investimenti f'aktar parks b'aktar siġar u aċċessibbli għal kulħadd fejn it-tfal jistgħu jilagħbu u l-familji jistrieħu. Dawn se jkunu parks nazzjonali ibbażati fuq dak li tixtiequ intom. Allura ibda ħseb xi trid ħalli anki int tkun parti minn dan il-vjaġġ.